Angela Bondin kienet inqatlet wara splużjoni ta' bomba li tqiegħet taħt bankina fi triq il-Madonna tal-Ħnina Żejtun f'Ġunju 2005. Fil-qorti Ronja Zoppardi jinsab akkużat ukoll bl-attentat taqtil ta' Tessi Grima ta' 60 sena miż-Żejtun li meta splodit il-bomba nzertat fil-kumpanija tal-vittma. Minkejja li ma kienx tilfet ħajta, Grima soffri ġrieħi gravi kawża ta' ħruq. Fil-bidu tal-ġuri l-avukat Philip Gaglia Farrugia fisem il-prosekuzzjoni indirizza lill-ġurati ħames ġiel u erba nisa. Skont l-avukat ġenerali Azzopardi jiġi ħuġejsin Azzopardi li wara tiltiegħu f'Bormla erba sen qabel inqalgħu diversi problemi bejn l-akkużat u ċertu Mary Rose Kassar rigward kwistjoni ta' wirt. Ronja Azzopardi qatt maċċetta l-fatt li fil-wirt ħuġejsin Azzopardi ma ħallilu xejn iżda kien ħala kollox lil Mary Rose Kassar u l-itfal tagħha. Għal dastant l-akkużat daħħala frasu li joqtol li Mary Rose Kassar. Ronja Zoppardi qed jiġi mixli b'sitt kapi ta' akkuża fosthom bil-qtil ta' Angela Bondin u b'attentat taqtil fuq Mary Rose Kassar u wlieda. Il-każ kien seħħ f'Ġunju 2005 fiż-Żejtun meta Tessi Grima ta' 60 sena miż-Żejtun kienet rat raġel ipoġġi basket tal-plastik qrib karozza. Hija ġibditlu l-attenzjoni biex ma jħallis kart peress illi dakinhar kienet il-festa tar-raħal. Grima ħarġet biex neħel basket u ltaqet ma' Angela Bondin ta' 48 sena. Kien dak il-ħin li seħħet l-isplużjoni li waslet biex iż-żewġ nisa jsofru minn ġrieħi gravi u għal daqstant kellhom jittieħdu l-isptar għall-kura. B'xorti ħażina Angela Bondin mietet l-isptar sal-luqa ftit tal-ġranet wara. L-avukat Philip Gaglia Farrugia u Maurizio Cordina qed imexxu l-prosekuzzjoni f'isem l-avukat ġenerali waqt li l-avukat Joe Mifsud qed jidher għall-akkużat.